L-ewwel attività tax-xorta tagħha f'pajjiżna minn partit politiku fejn il-komunità Musulmana f'Malta kienet mistiedna mill-mexxej Laburista Joseph Muscat biex tiċċelebra t-tmiem tar-Ramadan, xahar ta' sawm u penitenza. Akkumpanjati mill-Imam Mohammed El Sadi, għexieren ta' membri ta' din il-komunità attendew għal dan ir-riċeviment fosthom anke nisa u tfal. Ramadan huwa l-aktar xahar importanti fil-kalendarju Musulman għax huwa x-xahar ta' rivelazzjoni ta' l-Qur'an u l-Qur'an huwa rigal kbir għax jgħallimna minnu Allah, jgħallimna x'inhu hija reliġjon, jgħallimna x'inhu t-triq ta' l-ħajja t-tajba f'din id-dinja u fil-oħra, għallimna kif nعيشu fil-mħabba u l-baxi u l-rispett u s-slim, għalhekk jistħoq lil-Allah li aħna ngrazzjaw għal din l-grazzja kbira u l-grazzi kull li Allah għatana billi nsumu x-xahar ta' Ramadan. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat iddeskriva dan il-mument bħala turija ta' kemm il-Partit Laburista qed iħaddan id-diversità. Huwa partit sekolari, pluralista u miftuħ li jiġbor fih lil dawk kollha li jemmnu fil-ġustizzja soċjali sostna Joseph Muscat. Dr. Muscat qal li din iċ-ċelebrazzjoni kienet l-ewwel tax-xorta tagħha għal partit politiku u li jistenna li se jkun hemm kritika għal din l-inizjattiva. Imma dan huwa li jsaħħaħ lil Partit Laburista bħala organizzazzjoni. Il-Partit Laburista jrid iħotti l-barrieri u jemmen f'pajjiż b'soċjetà miftuħa li tirrispetta lil kulħadd. Il-mexxej Laburista tkellem dwar ir-relazzjonijiet bejn Malta u l-Libja u qal li dawn iridu jinbnew fuq ħbiberija mhux biss kummerċjali u ekonomika iżda wkoll fuq ħbiberija li taqqat liż-żewġ popli. Irrefera wkoll għas-sitwazzjoni finanzjarja ta' bħalissa fl-iskola Marjan Al-Batul. Proġett ta' tant siwi bħall-iskola Marjan Al-Batul imut laħmu xaħmu ma jridu naraw li jespandi jibqa' miexi l-qudiem għall-ulied Maltin u barranin tal-komunità Musulmana u għal-ċib tal-poplu Malti u għawċi kollu kemmu. Grazzi. U jgħet l-appoġġ kollu tal-Partit Laburista sew mill-oppożizzjoni kif ukoll jekk ikun fil-gvern sabiex dal-proġett ikompli miex il-qudiem. L-Imam Mohammed El Sadi qal li l-istedina tal-Partit Laburista tirrifletti r-relazzjonijiet tajbin u storiċi bejn iż-żewġ naħat u rrida tajba biex dawn jissaħħu. Din hija laqgħa ta' solidarità, laqgħa ta' rispett u laqgħa ta' mħabba. U aħna għandna pjaċir kbir u għandna onur li aħna nwieġbu dik istedina ġeneruża ta' l-mexxej ta' l-partit u ningrazzjaw ħafna għax huwa bagħatilna wkoll messaġġ ta' auguri fil-bidu ta' Ramadan. Qabel ir-riċeviment il-Partit Laburista offra anke post fejn il-komunità Musulmana setet titlob bir-rit Musulman feluq ir-Ramadan. Preżenti kien hemm fost l-oħrajn Monsinjur Jovella Gawċi mill-Kummissjoni tal-Konferenza tal-Isqfijiet tal-Komunità Ewropea, id-deputat mexxej Tony Abela, flimkien ma' diversi deputati parlamentari Laburisti u membri tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista.